L-ewwel ħsieb li ġieni f'moħħi meta smajt li resquk kien il-alla xħela ta' riżorsi tal-pulizija. Biex partikolarment meta tqis l-affarijiet l-oħra li l-pulizija għandhom x'jagħmlu u biex hemm ħafna tkaxkir ta' saqaj fuq ħafna affarijiet oħrajn u mbagħad tiġru wara med bonanno. Mela, ħan nipprova nikwadra ftit il-konverzazzjoni. Jiena l-bieraħ ċempilt il-manxie. U għatlu smatlu fuq dan il-każ ta' Matthew għalli isma' għalli Matthew Bonanno ma nafx minnu. Jo għalli sa dak il-punt ma kienx jaf minnu. Se jekux vera jew le forsi tista' tagħti naqra indikazzjoni inti għax ovvjament bis-serjetà u River of Love mhux l-ewwel darba li Clash joġ. Il-probabilità li jaf minn inti ma nafx, ma nistax. Malta żgħira u fl-aħħar mill-aħħar. Mhux se nkitbu ma nafx. Ħadfa question mark fuqha. Insomma, għalli isma' għalli di titfaħħa f'kuntest. Għatu x'inhu l-kuntest. U kien il-kuntest storiku li jettajt inti ta' kien hemm il-til ta' Polina Demska, kulħadd kien maħruq, kulħadd kien irrabjat, jien inkluż jien għandna minn taslima spiex ta' għandna it-tfal tiegħi noħodhom miex fuq dak l-aħba Polina, tifhem it-tifel tiegħi. So ħamar xi. U kien hemm valanga enormi ta' kummenti ta' nies li spiex fuq ir-River of Love u da River of Love kollha liba. U għal li għamel il-menti kontra ħafna nies dik il-ġimgħa. Però, insomma, u fost daw kien kien menti wkoll. U wkoll jgħid li dik ir-rabja ma kienx ġustifikata, mela ħanibda minn hawn. Inti taħseb li dik ir-rabja kienet ġustifikata in hindsight. Ir-rabja tiegħi u r-rabja kollettiva. Ir-rabja kollettiva li kien hemm lejn ir-River of Love f'dik il-ġimgħa. Tħoss li kienet ġustifikata jew tħoss li kien hemm naqra għaġla fiha. Forsi ftit mit-tnejn għax kien ċar li ir-River of Love mhux ħanejt li kienu għax ara l-estent tal-involviment ta' River of Love naħseb sissa m'għadux ċar. Imma kif diġà kontetlek jien ma nistax nitkellem għal ħadd ieħor. Imma ir-rabja tiegħi ġiet naħseb mill-fatt li kieku Abner irċieva għajnuna psikoloġika minn flok spiċċa fil-orbitu għax hemm dik that's undeniable kien fil-ġismu. Bil-lejl ta' qabel mar kien sermon ta' River of Love dik nafuha fiċ-ċers biex dan. So naħseb li kieku, again, l-opinjoni tiegħi, kieku spiċċa fidejn psikjatra fis-sistema il-mental health system minn flok fir-River of Love, hemm ċans li Paulina Demska ħajja. U dik kienet il-frustrazzjoni tiegħek. Però nafu jekk pereżempju Abner ġieli fit-tixx għajnuna psikjatrika li menitux. U ngħidhom dawn l-affarijiet anke għax jiena mela full disclosure, jiena meta kont imħawwa tal-Alla u kont qed nipprova naqta' drogi u dawn l-affarijiet u kont trakki. Kien hemm perjodu fej bdejt nipprova kollox. Taf kif bdejt alla fil-mur l-ewwel kundalini yoga u mbagħad mort noqgħod l-Ingilterra. Fittex anke jinkelli problemi ta' saħħa mentali u tibda tigraspja ma' kull ġebla li tista' taqbad magħha. Eżatt, u kont mort tant terapisti u menonix, mort tant il-psikjatri u bizmin enuni ma mhux l-ewwel psikjatra li mort. U allura bdejt nipprova affarijiet naqra iktar esoteriċi, metafiżiċi. U kont mort anke għand l-Evangelical Christians kemm l-Ingilterra kemm Malta. Allura jien speċa il-ħsieb tiegħi huwa li kieku John Mallija f'dik il-ħabta meta kien imħawwatum tajjar Malla kienet ifittex xi xorta tajnuna u spiċċant l-Evangelical Church u mbagħad l-għada mel xi oxxata. Biex ta' nista' ngħid li l-ħtija ta' dik l-Evangelical Church? Jo ġomma li jeffa kien moħxi spiex ta' Min mistoqsija tajba ma nafx kemm għandi risposta liha. Imma naħseb ir-rabja tan-nies kienet għax din mhux
Ovvjament, din ma kienx ir-River of Love ma sirniex nafu bihom dik il-ġurnata. U naħseb dik kienet raġuni għalfejn kien hemm ħafna rabja. Il-River of Love fil-fatt huma organizzazzjoni li jiġbdu ħafna antipatija lehom. Għalfejn taħseb li n-nies huma daqshekk indannati ma' River of Love? Naħseb bħala pajjiż għax hemm dak l-element ta' li mhumiex kattoliċi. Huma iktar isu del-strand ta' kristjaneżmu Amerikan u dal-evangelical u dal-affarijiet kollha. U naħseb just they rub people the wrong way. Qed nisimgħu l-affarijiet blura. But what about fis-sens, maybe this is a fucking stupid way. I really nifhem what rubs people the wrong way, spiex tal-eli, inti tmur fuq it-TikTok u tajt li isma' inti jekk inti ħadkun gej ħatmur l-infern. Fiex ta' nifhem l-antipatija li tista' tikkawża kemm għal nies li huma speċa sekulari u progressivi u kemm għal nies li forsi huma gej. Fis-sens li jgħidu baba jedna. Da qed jgħidlek li inti l-eżistenza tiegħek huwa bażikament żball jew dnub jew. Which is da il-sesswalità tiegħek hija parti mill-identità tiegħek. So iżek u l-iktar jekk inti forsi għadek żagħżugħ u għadek I mean, nista' nimmaġina dak il-konflitt intern li għandek meta inti tinduna li inti mintix bħal maġġoranza tan-nies. Mela, tlaqna?